Għaldaqstant bħalma jgħid l-Ispiritu Santu, illum jekk tisimgħu leħnu twebsux qalbkom bħalma għamlu fir-ribelljoni f'jum it-tiġrib fid-deżert fejn missirijietkom ġarbuni u pruvawni u raw xogħlijieti għal 40 sena. Konsegwentament inkorlajt ma' din il-ġenerazzjoni u għedt dejjem jitqarqu f'qalbhom u huma marfux traqati. Għalhekk ħlift fir-rabja tiegħi mhux se jitlu fil-mistrieħ tiegħi. Araw l-aħwa li ma jkunx hemm f'xi ħadd minnkom qalb ħażina ta' inkredulità jew nuqqas ta' fidi. Filli twarrab minn Alla l-ħaj iżda inkoraġġixxu il xulxin jum wara jum sakemm huwa msejjaħ illum sabiex ħadd minnkom ma jitwebbes bl-ingann ta' dnub. Għax sirna sħab tal-Kristu jekk ta' bilħaq inżommu sħiħ il-bidu tal-konfidenza tagħna ferma sa tmiem. Fil-waqt li jingħad, illum jekk tisimgħu leħnu twebsux qalbkom bħalma għamlu fir-ribelljoni. Għax min meta semgħu rribellaw ta' bilħaq mhux dawk kollha li ħarġu il-barra mill-Eġittu permezz ta' Mosè? U ma' min inkorla għal 40 sena, mhux ma' dawk li dimbu u l-itzma tagħhom waqgħu mejta fid-deżert? U l-min ħalef li ma jitlux fil-mistrieħ tiegħu li fil-dawk li ma bdewx. U għalhekk naraw li ma setgħux jitlu minħabba l-inkredulità. Fil-qari tiegħi insertajt sibt dan l-ħsieb u qlibtu għal Malti għaliex jiffittja tajjeb ma' dak li se nitkellmu fuq dalgħodu. Dan jgħid għamilna l-bniedem il-kejl ta' kollox. U issa jinsab bieżel jieħu l-kejl ta' kollox fil-waqt li tilef il-kejl ta' kollox. Waqt li nsolvu diversità ta' problemi nibqgħu l-ikbar problema għalina nfusna. Naslu biex sa ċertu punt nikkontrollaw forzi kolossali, jekk niftakru jekk tlajna fuq il-qamar x'mhux qed jagħmel il-bniedem vera bl-informatika u bl-avvanzi xjentifiċi. Iżda għajla kapaċi mbagħad nikkontrollaw lilna nfusna. Naraw il-possibiltajiet bla ma nilħquhom. U aktar ma nippruvaw aktar noħorġu frustrati jew diżappuntati. Rridu l-imħabba, l-ġustizzja, s-sliem, l-unità. U dejjem jaħarbu minnha. Għaliex ikonna nsaqsu? Għax sakkarna lil Alla barra mill-univers tiegħu stess. Xi problema din mhux vera. Il-bniedem li jfittex isakkar jew iħalli barra lil Alla mill-univers tiegħu stess. U għamilnieh univers determinat xjentifikament. Irriduċejna l-eżistenza għal liġijiet tax-xjenza biss. Issa sibna li nfusna mitlu fejn f'univers spiritwalment battal. Univers bla ebda għanoli u bħajja bla sinifikat. Il-bniedem miġġielet miegħu innifsu għax miġġielet ma' Alla. Nifhmu għadi? Miġġildin mhux biss jien kontra ħadd u ħadd jew kontrija, imma jien miegħi nnifsi miġġielet għax miġġildin ma' Alla. Rridu b'xi mod jew ieħor nkunu Alla. Is-soluzzjoni kemm fl-antik kif ukoll fiż-żminijiet moderni hi li noħolqu Allat, nagħmlu Allat minn nfusna. Nipproġettaw it-tagħmiet u l-ambizzjonijiet tagħna, inħallu l-filosofiji u mqal l-esperjenzi tagħna jiggwidaw il-mixja tagħna. Il-bniedem isir il-bidu tiegħu innifsu flok ma ngħidu fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art, il-bniedem isir il-bidu tiegħu innifsu u inevitabilment il-ħolqien tiegħu huwa gravament difettus mill-bidu. F'nofs it-taħwida tagħna, Alla f'ibnu Ġesu isejħilna l-bidu ġdid. Aħna ħawwadna, kulħadd telqa' rasu, kulħadd għandu l-ideat tiegħu, Alla frattant qiegħed isejħilna l-bidu ġdid f'ibnu Ġesu Kristu. Joffri għajnuna minn barra. Meta aħna naħsbu li nista' jiena self-help, nejn li nnifsi biex nasal fejn għandi nasal u Alla qed joffri għajnuna minn barra la darba aħna falluti minn ġewwa.
Jattali għajnuna li la tiddiżappuntana u lanqas tfalli. Appena narmu l-erf tagħna u nsiru boloħ minħabba fih, imbagħad insibu l-mistrieħ li ma jinsab imkien ħlief fih għax hu waħdu kwalifikat biex iddaħħalna fil-mistrieħ. La darba fadal mistrieħ qalu li jtalla. La darba fadal mistrieħ qalu li jtalla għaliex l-awtur ta' littra l-Ebrej fuq lejn dan il-ħsieb qiegħed imexxina illi qatt fadal mistrieħ qalu li talla. Alla jaf il-bniedem li huwa mobbi, għajjien, frustrat, dajef u Alla qed joffrilna il-mistrieħ tiegħu meta Ġesu bl-istedina klassika tiegħu ejjew għandi intom il-koll intom imtaqlin u mħabtin u jiena nserraħkom. Alla qiegħed jibqa' joffri dan il-mistrieħ tiegħu. Ħanibżgħu mela waqt li baqalna l-weda li nidħlu fil-mistrieħ tiegħu li ma jkunx hemm xi ħadd minnkom li jidhirlu li baqa' lura minna. Jiena xi ħaġa li timpressjonani f'din l-epistola lil-Lut għalkemm ma nafux min kitibha, però nafu li kitibha lil nies li qed jindirizzhom personalment għax jaf fiex jinsabu. Jaf illi fost dik il-kongregazzjoni jew kongregazzjonijiet ma nafux. Kien hemm nies illi għalkemm kienu privileġġjati u għalkemm semgħu u kienu jafu dwar Ġesu Kristu, kien jaf dan illi għadhom ma daħlux, għadhom mhumiex qegħdin igawdu il-mistrieħ tagħna. U allura dina rridu aħna nadottaw l-istess approach illi il-koll kemm aħna fil-waqt li qegħdin taħt dan is-saqaf u qegħdin regolarment iltaqgħu flimkien ejjew noqogħdu attenti li ebda wieħed jew waħda minna ma nonqsu milli attwalment ingawdu il-mistrieħ ta' Alla. L-istedina ta' Alla kienet rilevanti u għada rilevanti sal-lum. Għaldaqstant bħalma jgħid l-Ispiritu Santu illum jekk tisimgħu leħnu twebsux qalbkom. Jekk tisimgħu leħnu. Jisa sitwazzjoni jekk inti tinserta qiegħed pereżempju għal affarijiet tiegħek ġo kamra waħdek. U ħanejdu li qed forsi wkoll fid-dlam, tajjeb? U minn qed tippretendi xejn. U fid-daqqa u l-ħin tħoss tabtipa fuq spaltek. X'tagħmel inti kieku? Mill-ewwel iddur biex tar minn messek. Vera? Jiena spina xi ħaġa spontanja li nirrispondu. U din hija proprjament illum din hija proprjament is-sitwazzjoni nsabu fiha. Kollha kemm aħna li qegħdin tisimgħuni. Alla qiegħed itabtablek fuq spaltek sabiex inti tirrispondi għall-imħabba tiegħu. Mhux sempliċement illi smajt dwara li għallek ħabb id-dinja imma issa personalment għalik. Illum jekk tisimgħu leħnu u Alla fis-sovranità tiegħu qiegħed jilħaq lilna u qiegħed jistedinna sabiex il-Vanġelu ta' bilħaq nagħmluh tagħna. It-teżor partikolari tagħna. Jekk illum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom. Mosè wassal lill-poplu tiegħu, lill-poplu tal-Alla mal-fruntiera tal-Art Imwiegħda. Ġożwe daħħalhom fl-Art Imwiegħda, tajjeb u hemmhekk bdew gawdu l-mistrieħ, però Alla kellu fil-ħsieb tiegħu xi ħaġa aħjar minn mistrieħ ġo pajjiż imsejħ il-Kanan. Alla ħejja belt eterna għal dawk illi jirrispondu għal l-imħabba tiegħu. U allura bħalma kien dakinhar imbagħad ukoll David jerġa' jsemmi fis-salmi tiegħu il-mistrieħ tal-Alla, baqa' relevant il-mistrieħ tal-Alla, meta l-awtur lil-Lut kiteb u qal isma' qegħad fadal il-mistrieħ tal-Alla. U l-istess ħaġa llum. Għaliex? Għax Alla meta kelma toħroġ minn fommu dik tibqa' tot għalina l-bnedmin. Għaliex għax Alla jibqa' l-istess, Alla min bidilx, Alla il-bieraħ illum jibqa' għal dejjem. U allura aħna bħala midinbin l-istess bħalma kienu dari fl-antik għandna bżonn l-istess mistrieħ
illi Alla qiegħed isejħilna għalih. U ċoħe li aħna nirtu il-glorja tal-ġenna. Jekk naqraw l-Apokalissi u naraw li hemmhekk il-nies tal-Alla jistrieħu u il-ħaruf Ġesu Kristu ġifieri joħodhom ħdejn nixxijat tal-ilma u ma jkollhomx aktar ix-xemx tiżraġ fuqhom imma jagħtihom il-mistrieħ tiegħu. Kif nafu? Kif nafu? Aħniex attwalment qegħdin ingawdu dan il-mistrieħ tal-Alla. Hemm marka deċiżiva. Hemm marka illi l-kol kemm aħna nistgħu napplikaw għalina nfusna naraw jien tħalġ f'dan il-mistrieħ ninsab xfih. Vers 14 u 15. Jgħidilna għax aħna sirna sħab tal-Kristu, sirna parteċipanti fi Kristu u fil-fidwa tiegħu, jekk ta' bilħaq inżommu sħiħ il-bidu tal-konfidenza tagħna ferma sa tmiem fil-waqt li jingħad illum jekk tisimgħu leħnu twebbsux qalbkom bħalma għamlu fir-rebelljoni. Ġifieri, Alla qed jagħtina f'imħabtu qed jagħtina mod jew metodu kif jien ninduna nirrealizza għandix il-maħfra minn għandu. Biex nirrealizza għandix il-fidwa illi Kristu għala għal bnedmin fuq il-Kalvarju. Kif? Billi l-ewwel net inżomm sħiħ il-bidu tal-konfidenza tiegħi ferma sa tmiem. Jiġifieri, inutli li tajt 20 sena ilu jiena għad talba u tlabt lil Ġesu biex jiġi f'qalbi, jekk illum il-ħajja tiegħek ma tirriflettix dik id-deċiżjoni pivotali, dik id-deċiżjoni fundamentali għal ħajtek. Għalhekk ikompli jgħid illum jekk tisimgħu leħni, twebbsux qalbkom. Alla jrid illi l-mixja tagħna miegħu tkun minn ġurnata l-oħra fidila. Illi tkun qrib ta' Kristu, sirna parteċipanti miegħu jekk nibqgħu kultant dik il-kelma jekk, hemmhekk għandna kundizzjoni vera? Ma hija kundizzjoni illi bija jekk qed inwettaqa dik il-kondizzjoni, allura jien ħankun konfidenti. Ħanidu hekk assigurat illi iva miexi kif għandi nimxi. Minix qed inserraħ fuq xi esperjenza tista' tkun fenomenali kan trid fil-passat. Fil-waqt li llum ninsab mal-ħammiela tal-ħażen tas-sistema ta' id-dinja. Sirna parteċipanti ma' Ġesu Kristu u allura għandna l-ħajja tiegħu fina jekk insommu sħiħa il-bidu tal-konfidenza tagħna. Alla jridna illi il-konfidenza tagħna, il-fiduċja tiegħi personalment tkun mhux fiha nnifsi, din hija il-metodu naturali tal-bnedmin, illi aħna nafdaw fina nfusna. Mentri Ġesu qal din hija l-opra talla li intom temnu jew tafdaw f'dak li huwa bagħad f'Ġesu Kristu. Kull min mhuwiex qed jafda f'Ġesu Kristu qed juru nnifsu li huwa arroganti, kburi u jaħseb li huwa suffiċenti fih innifsu sabiex jasal waħdu. Kemm il-darba naraw il-kritika bħala Kristjan li aħna nużaw il-Kristjaneżmu bħala krozzi għax aħna dgħajfin. Iva. Ekku, aħna dgħajfin, bħala bnedmin dgħajfin, ma naslux weħidna. Għandna bżonn Salvatur omnipotenti. Salvatur kapaċi illi iħaddanna miegħu u jwassalna fid-destinazzjoni illi Alla marka għal maħbubin tiegħu. Ġifieri din il-marka deċiżiva l-aħwa irridu noqogħdu attenti illi jien din għandi din il-marka. Hija badge evidenti f'ħajti. Minn dak il-mument illi jiena aħraft il Ġesu Kristu u poġġejt il-konfidenza tiegħi fih u issa tinħares lejh bħala dak li waħdu kapaċi irebbaħni il-ġenna, mhux mertu tiegħi, imma totalment bil-ħila, bil-qawwa, bil-medjazzjoni tiegħu, dik il-fiduċja li kelli fil-bidu jeħtieġ li nżomma sa tmiem.
U allura hawnhekk ma nistgħu nossumu xejn l-aħwa. Ma nebda raġun li aħna forsi nitraskuraw. Diġà għalinna fl-ittra lill-Ebrej illi għalhekk għandna aktar u aktar nagħtu widen għal ħwejjeġ li smajna biex ma nħalluhomx f'xi żmien jaħarbu minna, jiżolqu minna. Dik it-twissija diġà tajjilna kmieni fl-epistola. Illi nkunu traskurati. Immissa jerġa' hemm periklu jerġa' aktar gravi minn hekk. Illi jiena webbes qalbi. Illi jiena naf li Alla qiegħed iwiegħed il-mistrieħ tiegħu għal dawk kollha. Palma jgħid fl-Apokalissi, dawk kollha immobilaġġ ħajjiġu u jixorbu mill-ilma tal-ħajja b'xejn. Alla m'għandux restrizzjonijiet, Alla ma jurix parzjalità, Alla ma jurix favoritizmu, Alla ma jħarix lejk għax jarak ta' ġilda bajda u mhux sewda u viċe versa, jew għax inti sinjur u mhux fqir, jew għax inti intelligenti u mhux ignorant. Le. Is-sejħa t'Alla qed tasal b'mod indiskriminat. U allura jekk illum tisma' leħnu bħalma tħoss dik it-tabtiba x'qed tagħmel biha? X'qed tagħmel biha dik l-istedina? Kemm nirċievu stediniet għal tiġijiet għal okkażjonijiet vera u kultant nwarbuhom. M'għandix ċans, whatever. Ma din hija l-istedina mingħand Alla li għamilna. U allura l-arroganza, l-indifferenza illi jiena billi qed nisma' nibqa' ma nuħux azzjoni, dik indifferenza. In-nuqqas tandiema illi taf jekk hemm xi xkiel, xi tfixkil f'ħajtek ta' dnub li qiegħed titħabbel fih kull darba, ġurnata wara ġurnata. U tibqa' mingħajr ma tieħu it-tagħlim ta' Sidna Ġesu Kristu. Jekk jidek illa min jatfixklek. Aqtaħħa warmija l-bot minnek aħjar tidħol fil-ħajja. Diżabbli. Mill-bżewġ idejn biex imbagħad tintefa' fin-nar ta' dejjem. Jekk għajnek illa min jatfixklek aqlaħħa warmija l-bot minnek aħjar tidħol għami fil-ħajja. Jiġifieri anke nuqqas tandiema illi jiena minkejja li qed nisma' ġimgħa wara ġimgħa u minn għalija qed nitgħallem, però għad hemm dan l-impediment, dak fixkil qudiemi illi jiena qisni drajt ngħix bih. Huwa sinjal ħażin. M'intix qiegħed tirrispondi għall-istedina tħalla kif għandu jkun. Spiritwalment u mentalment m'intix hemmhekk. Għalhekk aktar tard fl-istess epistola, kapitlu 12 jgħidilna mela aħna biljana madwar, imdawra madwarna sħaba kbira ta' xhieda u qed jgħid għal dawk in-nies ta' fidi illi jgħixu qabilna. Noè, Abram, Isaac, Jacob, Sara, Mosè, Ġafte, Gideon, il-profeti illi tawna eżempju u inkoraġġiment b'ħajjithom stess. Is-sofferenzi li batew minħabba l-fedelta tagħhom li Alla. Aħna mdawrin b'din is-sħaba kbira ta' xhieda, mela ħanwarbu kull xkiel. U d-dnub li tant faċilment iħabbilna jew fixkilna u ħaniġru bil-perseveranza it-tellieqa li hemm qudiemna. X'jiġifieri tiġri bil-perseveranza, tiġri avolja. Kultant ma jkollokx aptit tiġri, imma tibqa' tiġri. Ma tistax tislowja, ma tistax tieqaf, din hija ġirja għal ħajtek. Ġirja għal ħajtek. Hemm l-eternità involuta fin-nofs. Jekk nafu illi huwa bi Kristu waħdu, bħalma afferma hu stess, illi huwa t-triq, mhux it-triq li twassal għand il-missier, bħalma affermaw ukoll l-apostli tiegħu, malma tajjeb minnu nnifsu, naturalment. Il-mem b'isem moti taħt is-sema li bih nistgħu nkunu salvati. U allura jekk jiena għadni ma ħaddanx, għadna ma qbadx ma din l-ankra tas-salvazzjoni. Nkunu allura qegħdin nisbaljaw traġikament il għaliex
Alla qed jgħidilna jekk illum tisimgħu leħnu. Tisimgħu leħnu, la tolbsux qalbkom. Din hija din l-eżortazzjoni, din il-teġġiġa aktar u aktar hija rilevanti tottalina għaliex jeżisti dal-periklu. X'periklu jeżisti? Qalb iebsa. Qalb iebsa. Ġeremija wissiena minn qabel illi l-qalb tal-bniedem hija qarrieqa estremament. Min jista' jifhimha? Ma nistax nifhem li nnifsi jiena. Naf u frattant insibni nisbalja f'affarijiet il-qalb hija qarrieqa. Il-qalb hija qarrieqa. Pawlu jitniet u jgħid l-istess ħaġa li jiena nitaxxa fil-liġi tal-Alla. Ja liġi sabiħa, liġi tajba, liġi ġusta. U frattant nara liġi oħra taħdem fil-membri ta' ġismi tfixkilni, tjassarni għal liġi ta' dnub u tal-mewt. U allura min kapaċi ħlisni mill-ġisem ta' dal-mewt? Pawlu idu li Alla u jgħid grazzi lill-Alla għal-liberazzjoni li tagħna f'ibnu Ġesu Kristu. Ġifieri nafu fejn għandna il-mistrieħ tagħna. Però hemm dal-periklu. Il-periklu ta' qalb iebsa. L-awtur hawnhekk qiegħed infatti jikkwota mis-Salmi, però qed jirreferi għal avveniment li kien ġara fl-antik fi żmien Mosè. Meta Mosè intbagħat l-Eġittu u ħariġhom bit qawwija wara dawk il-10 kastigi fuq Farun u d-dar tiegħu kollu u l-pajjiż tal-Eġittu. U ħarġu nikkalkulaw tal-inqas 1,000,000 ruħ, jekk mhux 2 miljun ruħ, mill-Eġittu li kienu skjavi hemmhekk, tajjeb u Alla ħariġhom fid-deżert ta' sin biex imbagħad jibqgħu sejrin lejn l-art li huwa wieħed il-Abram oriġinarjament. Di l-art li inti qed tirfes fuq qatt nagħtilek, lilek u nislek warajk. U waslu u f'nofs id-deżert dak l-istess poplu li Alla feda, isimgħu għadi, dak l-istess poplu li Alla ħab u feda mill-jasar tal-Eġittu, dak li poplu beda jgerger, beda jilminta, beda jbarqam, Alla ħriġna f'dat deżert biex joqtolna bil-ħaġġ. Lilna u lill-uliedna. U allura l-akkużi li qed jagħmlu kontra Alla kienu qed juru kemm għandhom ta' bil-ħaqq qalb iebsa. Alla wera dik it-tjieba kollha tiegħu magħhom u dawn kif battewlu lil Alla qalb iebsa. Bdew jippjanaw, jikkonfoffaw illi ħajħaġru lil Mosè u huma jirritornaw lill-Eġittu x'waħda din. Dik hija l-qalb iebsa tal-bniedem. Tiegħi u tiegħek. Hekk aħna magħmulin. U dan l-awtur qiegħed ifakkarna dik l-istorja u qed jgħidilna talmu minna hija miktuba għalikom għax tirrifletti il-kostituzzjoni umana minn xi aħna magħmulin, l-għaġna tagħna li Alla jurina favur u kif impattulu b'qalb iebsa. Qalb iebsa. Meta Alla ra hekk rabja. Però mbagħad il-Mosè għallu mur quddiem il-ġema. Aqbad il-ħater tiegħek, il-bastun li kellu f'idejh. Sawwat il-blata, olqot il-blata u joħroġ l-ilma. U hekk ġara. Però Mosè semma dak il-post Massa u Meriba. Massa u Meriba li jfissru it-testjaw il-Alla, bdew jakkużawh falz il-Alla, li ma kienx kapaċi ħarriġhom u ma kienx kapaċi wassalhom sal-art imwiegħda, u wkoll Meriba li tfisser tilwim. Meta inti titlewwem kontra ħadd targumenta miegħu, avolja taf li m'għandekx raġun. Mosè semmi dal-post Massa u Meriba. Din l-istorja turina x'jista' jiġri lilna il-koll. X'jista' jiġri lilek jekk ma noqgħodux attenti. Alla jrid minna fidi sperimentali, fidi li ta' bilħaq hija vitali, hija ħajja, hija bieżla, hija produttiva, mhux fidi mejta. Fidi mejta ġabu għalinna ċaru tont Pawlu l-istess ħaġa qatt ma salvat il-ħadd.
li tgħid li inti temmen. Meta qalbek għadha qiebsa ma jiswilek xejn. Dawn in-nies maħruġin mill-Eġittu xorta waħda ma daħlux fl-Art Imwiegħda. Il-korla talla, ir-rabja talla, id-dispjaċir talla lehom. Meta Alla wassalhom sal-fruntiera u qalilhom issa għażlu raġel minn kull tribù. 12 ir-raġel biex jitlu fl-art u jispjunaw l-art. X'fija u ma fijiex, u dawn l-ispjuni marru lura għand Mosè u bdew jibku u jagħlu l-art hija sabiħa, hija għammiela, ġabu ftit mill-frott. Xejn xogħlena kellhom iġorruh fuq ħatar bejniethom it-tnejn, tant kienet għammiela l-art. Però qalu l-nies hemmhekk huma ġiganti, huma quliet qanak, quliet ir-refidim, beżgħu minnhom jamru ġo bliet biswar enormi qalu aħna derna qudiemhom qisna ġurati, grasshoppers. U hekk dirna aħna qudiemhom. U qataw qalb in-nies. Alla qalilhom itlu fl-art li jiena tajtkom u ma qataw qalbhom, iddubitaw il-Alla. Memnuħx il-Alla. U dik hija l-kwistjoni kollha ta' qalb qiebsa. Illi ma tafdax lill-Alla omnipotenti. Ħarriġhom mill-Eġittu u xorta waħda ma daħlux fl-Art Imwiegħda. U jista' jkun u din dan huwa l-periklu kbir illi ħriġna mill-idolatrija fejn konna kif trabbejna konna f'idolatria grassa. Idolatria tal-biża. Naqdu superstizzjonijiet vera, però ma jfissirx wasalna neċessarjament. Għax jista' jiġri li fil-waqt li ħriġna mill-Eġittu għadna fid-deżert u rridu nitlu fil-mistrieħ. Għadna f'nofs il-pellegrinaġġ. U allura m'hemm ebda wisa għal konfidenza fina nfusna. Konfidenza tkun tagħna biss f'Ġesu Kristu. Dawk in-nies li ħarġu mill-Eġittu kollha kemm huma waqgħu fid-deżert. Mietu fid-deżert. Alla ħallihom 39 sena, 40 sena, jekk tot is-sena ta' qabel ukoll, qabel ġara dal-każ meta huma rribellaw kontra Alla, 40 sena jiġġaraw fid-deżert sakemm mietu huma imbagħad daħlu uliedhom fl-Art Imwiegħda. Hija lezzjoni tal-għaġeb. Ma nistgħux nagħlqu għajnejna, ma nistgħux ma nagħtux każ. Wieħed jista' jkun osservatur tal-għamejjel kbar tal-Alla, tal-għamejjel mirakolużi tal-Alla. Inti tajt verbalment tajt li jiena nemmen li bent Alla sar bniedem, nemmen li mit fuq is-salib, nemmen li rxoxtaw 3 ijiem, però hija fidi intellettwali. Jew fidi li bija attwalment tħalt fil-mistrieħ tal-Alla. Li int qiegħed tiddependi fuqu. Vers 9 jgħidilna Missirietkom ġarbuni u provawni u raw xogħlijieti għal 40 sena, u vera, għal 40 sena, per eżempju, raw il-manna niżla mis-sema. Għalkemm kienu nisri Alla baqajt magħhom fid-deżert. X'baqa jagħmel Alla magħhom? Ħwejjiġhom ma tqattawx għal 40 sena. Jien m'għodix ħaġa wara sentejn tlieta tarmi. Vera ma tibqax sura. 40 sena, il-riq tagħhom, il-sandlijiet tagħhom baqgħu jservuhom għal 40 sena. Alla ħsiebhom, ippreservhom fid-deżert, ma kontux tafu għadi. Temaħħom u ħsiebhom. Raw emilu 40 sena u xorta ma daħlux. Dak huwa l-punt kollu. Xorta ma daħlux. Ġuda l-Apostlu, mhux l-Iskarjot ovvjament. Fl-ittra tiegħu jgħidilna illi rrid infakkarkom għalkemm kontu tafu dan darba kif il-mulej wara li salva l-poplu mill-art tal-Eġittu eret wara lil dawk li m'hemmnux. Dan huwa l-punt tiegħi kollu dal-għodu. Alla jista' isalvak mill-ħama,
mill-superstizzjoni, mill-idolatrija, minn ħajja immorali. Imbagħad tispiċċa meqrut fid-deżert. Minħabba illi ma tkunx ħaddant il-weda tal-Alla, ma tkunx fdajt ruħek ta' bilħaq f'Ġesu Kristu. Tista' tkun privileġġjat u xorta ma tasalx. Araw kif fil-pass li qrajna għandu set ta' 3 mistoqsijiet li iweġibhom hu stess. U l-argument huwa wieħed konvinċenti ħafna. Għax min meta semgħu irribellaw? Min irribella? Mhux dawk kollha li ħarġu l-barra mill-Eġittu permezz ta' Mosè, kienu nies li Alla bagħathom fid-dej u ġew emanċipati, salvati, mifdija, però dawn kienu l-istess li rribellaw kontra Alla. U ma' min inkorla l-40 sena, mhux ma' dawk li dimbu li l-itzma tagħhom waqgħu mejta fid-deżert. Alla jrid minna fedeltà, perseveranza. U lil min ħalef li ma jitlux fil-mistrieħ tiegħu ħalli fil-dawk li ma bdewx. Għaliex għax il-fidi tirriżulta dejjem fuq bidjenza. Ġesu jgħidilna għaliex issejħuli sit u frattant ma tagħmlux dak li ngħidilkom. U għalhekk naraw li ma setgħux jitlu minħabba l-inkredulità, minħabba n-nuqqas ta' fidi. Dik li inkredulità tfisser nuqqas ta' fidi. Nuqqas ta' fidi tintwera f'ħajja infidila, f'ħajja laxka, f'ħajja diżubbidjenti. Mela tista' tkun maħruġ mill-Eġittu u xorta waħda ma tkunx fil-Kanan, fl-art li Alla immarka bħala l-wirt tiegħek. Il-periklu, tal-istess periklu ta' qalb jibsa huwa deskritt mod ieħor. Bħala qalb ta' inkredulità, qalb li ma temminx. Il-bniedem kapaċi joffendi lil Alla b'elf mod differenti. Imma li ma temminx il-Alla, li ma tafdax, qed turi li Alla mhuwiex affidabbli, u allura dak huwa insult. L-ikbar insult. Alla fidil, Alla li jżomm kelmtu, Alla jżomm il-patt, met inti ma tafdax, ma temnux. Araw l-aħwa li ma jkunx hemm xi ħadd minnkom qalb ħażina ta' inkredulità. Meta ma temminx il-weda tal-Alla magħmula fi Kristu Ġesu. Allora il-qalb tiegħek hija ħażina. Ċivilment l-imġiba tiegħek tista' tkun aċċettabbli għan-nies, però l-qalb tiegħek hija ħażina. Qalb ħażina ta' inkredulità illi twarrab minn Alla l-ħaj. Twarrab flok ta' viċina aktar. Għax il-ħajja Kristjana nistgħu niddeskrivuha bħala avventura waħda fejn aħna qegħdin noqorbu aktar u aktar li Alla. Nixxenqu aktar għal intimità miegħu. Li nixxenqu biex noqorbu lejh. Mhux inkunu nafuh mill-bogħod. Ma l-qalb ħażina ta' inkredulità ma tħallix tkun bdejt dik il-vija, dik il-modija li finalment twassal biex tisma' minn fom l-imħallef tas-sema u l-art tbedu minni intom il-koll li tagħmlu l-ħażen. Se jaslu s-sejda tajba. Fl-aħħar mill-aħħar il-bnedmi ħajkunu maqsumin f'żewġ kategoriji. F'żewġ kategoriji biss. Dawk illi lill-Alla matul ħajjithom ikunu qalulu ħatkun magħmula r-rieda tiegħek għalija. U r-rieda tal-Alla Ġwanni jgħidilna ċaru tont. Dan huwa l-kmandament Alla li intom temnu f'ibnu Ġesu Kristu u tħobbu xulxin bħalma rċevejtu l-kmandament. Jiġborlok il-Bibja kollha f'sentenza waħda tal-għaġeb. U allura dawk in-nies illi l-Alla jgħidulu r-rieda tiegħek tkun magħmula. U matul ħajjithom dik it-talba missien tismawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li tritint fis-sema kif ukoll fl-art. Kull dak li tritint għalija aktar minn li mela ħadd ieħor. Dik kategorija waħda. Il-kategorija oħra ikunu nies li l-Alla jgħidulu r-rieda tiegħi tkun magħmula. U Alla jikkonfermalhom fil-ġustizzja u r-rettitudni tiegħu jikkonfermalhom id-deċiżjoni bela tagħhom. U dak huwa l-infern. L-infern huwa li inti rrid tgħix mingħajr Alla u Alla
f'ibnu Ġesu Kristu l-imħallef. Tisma' l-pronunzja minn għandu morru qudiemi intom misħutin fin-nar etern ippreparat għax-xitan u l-anġli ħżiena tiegħu. U x'inhi l-prova illi ħaqqulek dak il-kastik? Għax kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ. Il-fidi tagħna tintwera fl-opri, fit-trasformazzjoni, fil-ħajja mibdula tagħna f'kull aspett tagħha. Il-periklu mela. Il-periklu illi hemm hemm ingann illi aħna rridu nassu kontra tiegħu. L-ingann tad-dnub, vers 13. Inkoraġġixxu lil xulxin jum wara jum. Sakemm hom sejjaħ illum sabiex ħadd minnkom ma jitwebbes mill-ingann tad-dnub. Ara kemm sabiħa din l-awtur irrid illi ħadd minnkom. Laqas wieħed mill-kongregazzjonijiet kollha li kitbilhom din l-ittra. U perswad li din l-ittra tot ukoll għalina llum għax aħna bnedmin bħalhom, aħna xejn differenti. Irrid li ħadd minnkom ma jitwebbes bl-ingann tad-dnub. Id-dnub joffrilek ħafna. Mbagħad tmur issarfu u ssib illi hemm tingiża f'dembu. Bħall-iskorpjun. Il-konsegwenza mela. Il-konsegwenza ta' qalb ta' inkredulità, qalb ibsa taf tkun qalila għalkemm imbagħad tkun ġusta bingħand Alla. Ġusta u finali. U finali. Vers 10. Konsegwentament, inkorlajt ma' dil-ġenerazzjoni. Kultant niskandalizzaw ruħna kif Alla jinkorla. Jekk narfu illi Alla mill-bidu minn moment illi Adam waqaf id-dnub Alla illi jitħabbeb mal-umanità. Il-problema hija totalment tagħna. Totalment tagħna. Il-qalb tagħna hija riġida, magħluqa għalih. U għalhekk konsegwentement inkorlajt ma' dil-ġenerazzjoni u għed dejjem jitqarqu f'qalbhom. U ma marfux traqati, għalhekk lift fir-rabja tiegħi mhux se jitlu fil-mistriet tiegħi. U meta Alla jaħlef, il-ħalfa tiegħu hija irrevokabbli. Id-deċiżjoni tiegħu ma tittieħux lura. Ma tittieħux lura. Għal Abram lis-Sinjur meta għallu bejna u bejnkom hemm dabien biex dawk li huma fuq dik in-naħa ma jistgħux jasma' naħa l-oħra. Il-ħaq t'Alla huwa irrevokabbli. Alla joffri l-beninnità tiegħu, it-tieba tiegħu, il-ġenerożità tiegħu, il-ħniena superba tiegħu. Diġà tagħna prova inkonfutabbli tagħha fuq il-Kalvarju. Però jekk ma tirċevix il-ħniena tiegħu, ma jibqa' xejn ħlief illa u severità minn għandu. Illa u rabja. Pawlu fir-Ruman 11 jgħid araw mela t-tieba u s-severità t'Alla. Tieba għal dawk illi irċevew, li ġew imlaqma fiż-żebbuġa naturali u illa l dawk illi rroftaw. Araw l-aħwa, araw. Għodu attenti ġifieri, għodu attenti. Araw l-aħwa ma jkunx hemm f'xi ħadd minnkom qalb ħażina ta' inkredulità li twarrab. Twarrab ħafna drabi twarrab bil-mod il-mod. Tibda tidħol ċerta bruda, ċerta indifferenza, hija xi ħaġa terribbli meta taħseb fuqha. Għodu attenti. Tali twissijiet fl-iskrittura huma imprezzabbli. Meta xi ħadd iwissik, inti forsi tista' tieħdu daqsxejn fuq demm id-dars mhux vera. Meta xi ħadd iwissik u jekk il-mulej innifsu qed iwissina. Proverbji 29 vers 1 jgħidilna min spiss ikun imwiddeb u jwebbes rasu f'daqqa waħda jitkisser bla fejqan. Ma rridux nkunu aħna l-aħwa. Ebda waħda minna illi inġarbu dik id-disfatta f'ħajjitna. M'għandniex għalfejn. Illi flok ma aħna nirċievu l-ħniena t'Alla, finalment insofru r-retribuzzjoni tiegħu, il-kastig tiegħu. Għaliex għax hemm antidotu. Palma tkun ħadd il-valenu, l-valenu qed jeqirdek qed bil-mod qiegħed joħodlok ħajtek. Hemm
antidote bl-Ingliż, antidotu bil-Malti, hija xi ħaġa xi mistura inti tieħu biex toqtol l-effett tal-velenu. U hemm il-problema tagħna hija qalb ħażina, hija qalb ta' inkredulità, hija qalb qiebsa. Hemm antidotu. Kif? L-ewwel ħaġa jgħidilna l-awtur. Għamlu qalb il xulxin. Inkoraġġixxu lil xulxin. Alla jaf li l-kongregazzjonijiet tiegħu mad-dinja kollha matul iż-żminijiet. Għalhekk Alla fassal illi niesu matul il-pellegrinaġġ tagħhom iridhom illi jiltaqgħu flimkien. Għaliex? Għaliex? Biex ninkoraġġixxu lil xulxin filwaqt li qegħdin nagħtuh qima u rddulu ħajr u nisimgħu kelmtu. Rridu ninkoraġġixxu lil xulxin. Dan l-element uman Alla jogħġbu jużah ħafna. Vers 13. Inkoraġġixxu xulxin jum wara jum, kontinwament, regolarment. Nieħu pjaċir meta narakom tikkomunikaw bejnietkom fuq Facebook, fuq il-mezzi li għandna llum. Huma żuru xulxin, telefonati xulxin, hekk għandu jkun, aħna familja waħda. Alla jridna illi nibqgħu flimkien u nagħmlu l-qalb il xulxin. Fl-istess sitra lill-Ebrej kapitlu 10, araw x'jgħid, versi 20. Ħanżommu sħiħ l-isqarrija tat-tama tagħna mingħajr ma nbidlu l-fehma tagħna. Għax fidilu dak li wieħed. Alla mhux ħajġib dielu. U ħanieħdu ħsieb xulxin biex nitħeġġu fl-imħabba u fl-emil it-tajjeb. Għalhekk jimpurtana minn xulxin sabiex nofru l-aqwa kwalità ta' qima u ta' servizz il-Alla. Bla ma nonqsu li niltaqgħu flimkien bħal mija drawa ta' xi wħud, ġifieri fil-kongregazzjoni dak iż-żmien li rċivew din l-ittra l-ewwel darba, kien hemm xi wħud li bdew ifallu mill-laqgħat sinjal ikraħ. Sinjal ħażin meta tibda tfalli. Kull tant u tant u ma jibqax dik ix-xenqa għal xirka tal-aħwa qalbek mhijiex posta. Tista' tieħu s-sinjal mill-ewwel. Meta jitlaqlek id-denni, tibda tħoss moħħok tipprova t-temperatura tgħid vera, żgur għandek moħħok tinduna mill-ewwel. Meta tibda tibret mill-laqgħat mhux sempliċement tlift nofsija tagħlim. Il-mixja tiegħek qed turik illi fruħek hemm il-problemi. Għalhekk qed jgħidulhom bla ma tonqsu li tiltaqgħu flimkien bħal drawa ta' xi wħud, imma għamlu l-qalb lil xulxin u l-aktar meta taraw riesaq dak il-jum il-kbir tal-ġudizzju. Riesaq kull ġurnata li qed tgħaddi riesaq. U l-kol kemm aħna rridu nagħtu kont personali ta' nfusna lill-Alla. Dik l-ewwel ħaġa li nagħmlu l-qalb lil xulxin. Imbagħad ukoll illi min għadu barra għandu jkun jaf illi jista' jottini, jista' jikseb din il-barka billi jafda f'Ġesu. Is-Sid Ġesu Kristu huwa t-tama tal-bnedmin. Vers 19 jgħidilna għalhekk naraw li ma setgħux jitlu minħabba l-inkredulità. Alla mu qed jagħlaq il-bib f'wiċċ ħadd. Qed joffri kull fejn qed jasal l-Evanġelju mal-ebatirjiet tad-dinja. Alla qed joffri s-salvazzjoni tiegħu. U jekk ma tidħolx il-raġuni waħda. Minħabba l-inkredulità. Minħabba n-nuqqas ta' twemmin tiegħek. Jekk jiena immur għand tabib, ħanieħdu l-każ tiegħi li kelli bżonn nagħmel intervent kirurġiku f'widnejja. U bagħtu għalija kemm il-darba u kellmuni dak li kienu ħajoperaw fuqi u għamlu li l-karti ċari fuq il-mejda, x'se jiġri, x'huma l-perikli da, u fl-aħħar tawni karta biex nifferma. U dik il-ferma tiegħek qed tur jiena nafdakom. Ħankun fidejkom. Però jippretendu minni anke wara li għamilt l-operazzjoni illi issa hekk u hekk għandek tagħmel. Ma tistax tqander, ma tistax terfa, ma tistax tagħmel sforz, ma tistax tagħmel movimenti, ma tistax għandi urge kbira biex indaħħal cotton bud f'widnejja u nibda nagħwar. Imma qalula ħallija. Ma jifhem li żjed.
U l-istess ħaġa maħna nagħmlu ma' tabib, kemm hawn pazjenti nasbiet tobba l-iktar li joħorġu frustrati hija meta l-pazjenti tagħhom jgħidulhom mod imbagħad il-pazjent imur id-dar jagħmel mod ieħor. Vera? Vera. Il-tabib jesiġi minnek illi timxi fuq l-istruzzjonijiet li jtik. Illustrazzjoni tajba naħseb jiena Alla jesiġi minna illi insegu l-istruzzjoni tiegħu. Ġesu għalek xaħat għandu laġġ, ħajġi għandi u jixrob. U dak li joffri l-ħobs ħaj li niżel mis-sema biex kull miekol minnu jgħix għal dejjem. L-Samarita għalela jekk fikon taf min jien minnu dak li għallek ħatini nixrob. Konti tolbu int u kien jagħtik il-maħaj. Ġifieri dik hija l-istruzzjoni tagħna. Hemm bżonn nafdaw Ġesu nnifsu qal li hu t-tabib tar-ruħ tagħna. Dak li huma b'saħħithom m'għandhomx bżonn ta' tabib. Ma ġejx inseħħ in-nies ġusti, in-nies li jaħasbu li huma okej. Imma l-midinbin ġejt insejjaħ għall-indiema. Ġwanni fil-Vanġelu tiegħi jgħid min jemmen fl-liben għandu l-ħajja eterna. Imma min ma jobdix lill-liben jisma x'għandu jgħid imma mbagħad jagħmel fattieħ min ma jobdix il-liben ma jarax il-ħajja. Iżda r-rabja t'Alla tibqa' fuq. Kollha kemm aħna smajna, kollha kemm aħna nafu illi t-tama tagħna hija miġbura biss Ġesu Kristu. Badna ma dik it-tama ħanarġa' insostni. Ħanarġa' ninsisti. Badna ma dik it-tama. Tgħidli forsi m'għandix evidenza biżżejjed. Għandha ħafna mistoqsijiet, ma jimpurtax. Ma jimpurtax. Meta Ġesu sejjaħ il-Ġagbu u l-Ġwanni u l-Pietru kienu sempliċi sajjieda ma kinux jafu sempliċement u kollox u segwewh. U bdew il-ħajja ġdida tagħhom. U l-istess ħaġa qal jekk nafu li Alla tama lid-dinja fibnu Ġesu. U li ħa is-saħta ta' dnu fuq innifsu sabiex jilliberana minnu. U li miet biex jixtrina l-maħfra. U allura m'għandek ebda skuża tgħid ma nafx biżżejjed. Ma nafx biżżejjed. Ibda l-mixja tiegħek ma' Ġesu, u Ġesu jgħalmek matul it-triq. Ekku. Però jekk inti ma tridx temmen minħabba qalbi jibsa, allura ebda ammont ta' evidenza mi biżżejjed għal dawk li ma jridux jemnu. Jekk ma tridx temmen, jekk għandek xi ħaġa kontra Alla u ma tridx temmen, però nafi Zakkarajas għala kemm il-darba. L-iskużi kollha li l-infidili jġibu kontra l-fidi Kristjana ġew imwieġba matul iż-żminijiet. U imwieġba tajjeb ħafna. Mhix kwistjoni ta' intellett. Mhix kwistjoni li l-fidi Kristjana ma taqbilx max-xjenza. Mhijiex kwistjoni. Nista' nassigurakom. Il-kwistjoni hija l-qalb ibsa tal-bniedem narġa' ngħid. Ja propjament dan l-awtur qed ipoġġi s-soba fuq il-ferita. Il-qalb jibsa tal-bniedem. Altrimenti Alla jista' jagħtik evidenza kemm trid. Abram lis-Sinjur li kien fit-tbatija tal-infern x'qallu. Meta qallu ibgħat il-Lazzaru biex jafża lill-ħuti, għandi 5 ħuti biex jafżhom biex ma jiġux huma wkoll f'dal post tal-tbatija. Abram qallu għandhom il-Mosè u l-profeti. ħajsimgħu lilhom. Il-messaġġ eri, il-messaġġ sempliċi tal-Iskrittura, il-Vanġelu kif huwa mxandar huwa biżżejjed għall-bnedmin. Biżżejjed. Jekk ma jikkonvinċix ruhom, il-qalb jibsa tagħhom illi hija ħtija. U allura jekk għandek id-dubji iva bħal dak ir-raġel li kellu t-tifel epilettiku u bidmuh f'għajnejh Ġesu qallu mulej nemmen, però ejn innuqqas ta' fidi tiegħi. U naħseb dik hija l-sitwazzjoni tagħna lkoll. Nafu li fidi tagħna tilab per kultant, però ħanaħsbu mulej nemmen jien. Naf dak. U naf li ħadd ħsieb matul il-bqija ta' ħajti. Però rridu noqogħdu attenti l-aħwa hemm limitu
Għal meta tista' tirċievi din il-barka tal-mistrieħ minn tal hemm limitu. Hemm limitu. Lilin mill-qabar m'hemmx tama għal ħadd. Kif inti tmut tiffaċċa ġudizzju huwa maħtura l-bnedmin li jmutu darba biss wara dan isir ġudizzju. D.L. Moody fil-bidu tal-ministeru tiegħu bħala evanġelista. Żgur li smajtu bih, D.L. Moody fil-Ingilterra l-Amerika ġifieri l-pritkar tiegħu. Fil-bidu fil-bikri kien iħobb jispiċċa l-pritki tiegħu fil-pubbliku lin-nies qudiemu. Kien iħobb jgħidilhom morru d-dar mela u waħsbu dwar x'għedtilkom. Morru d-dar u waħsbu dwar x'għedtilkom. Darba f'Chicago, meta kien f'Chicago, dak il-lejl imbagħad wara qalilhom hekk, morru d-dar u waħsbu dwar x'għedtilkom. Parti kbira minn Chicago qabdet bin-nar u mietu eluf kbar ta' nies. Fosthom ukoll nies li kienu semgħuh ftit sigħat qabel. U D.L. Moody realizza li kien qed jiżbalja qed jgħidilhom morru d-dar u waħsbu. Issa stess trid tieħu d-deċiżjoni. Issa stess. 2 Korintin 6, vers 2. Jgħidilna għax hu jgħid smajtek fi żmien li oġobni u f'jum il-ħelsien għentek ara issa huwa l-jum it-tajjeb. Ara issa huwa jum is-salvazzjoni. Nistgħu nkunu privileġġjati l-aħwa. Ejju nagħmlu użu tajjeb minn dak il-privileġġ bħalma għamel Kaleb u Ġoswe. L-uniċi 2 li daħlu fl-art imwiegħda minn dawk li ħarġu mill-Eġittu, 2 biss. Laqqas Mosè. Mosè ra minn fuq il-Pisga, il-muntanja u ra l-art qudiemu. Alla qalu ma tidħolx. Ma tidħolx minħabba li inti għaddabtni meta ma samax minnu u ħabat il-blata mbagħad f'okkażjoni oħra aktar minn darba. Kaleb u Ġoswe, 2 mill-ispjuni li l-10 bdew jgħidulhom jaqtawlhom qalbhom u Ġoswe u Kaleb qalulhom, allura jekk Alla huwa magħna, u allura aħna kapaċi naħdu għall-art illi qed jibgħatna fiha. U kapaċi jeleb il-ledewwa tagħna qudiemna. Ejjew nkunu bħal Kaleb u Ġoswe. Il-ġust tiegħi se jgħix bil-fidi jgħid il-Mulej. Il-ġust tiegħi se jgħix bil-fidi. Fiduċja sempliċi fih. U jekk jinġibet lura ruħi ma titaxxaqx fih, din hija l-problema. Ma stawx naffolja li nirtiraw lura, li nitwarbu fil-ġemb. Maħna maħniex minn dawk li jirtiraw għat-telfin, qed jgħidilna l-awtur. Maħniex minn dawk li jirtiraw għat-telfin. La. Iżda minn dawk li għandhom il-fidi għal preservazzjoni ta' ruħhom stess. Jalla nkunu dawn it-tip ta' nies. Li nafu li aħna maħniex minn dawk li jirtaw, maħniex minn dawk li ġibtilna, li niddejqu, li nixbaw, li naraw xi ħaġa aħjar. Imma fil-Bnazzi u fil-Maltemp se niġdu lil nfusna, se nerfgħu s-salib, se nsegwu wara Ġesu għax nafu illi l-eternità tagħna jekk hija għandha tkun eternità ta' feliċità hija marbuta totalment u irrevokabilment miegħu u miegħu biss. Amen.